Riċerkaturi ta' studju dwar it-tfal fil-fostering iltaqgħu ma' diffikultà kbira biex jitkellmu mal-ġenituri naturali tal-istess suliet. L-istudju ippubblikat iktar kmieni din il-ġimgħa mill-Kummissarju tat-Tfal kien wieħed kwalitattiv u kellu lan li jindirizza kemm jista' realtajiet kollha marbuta mal-fostering. Iżda kien diffiċli biex jifhmu x'jemmnu, jaħsbu u jħossu dawk li wliedhom kienu mifruda minn magħhom minħabba raġunijiet diversi. Fl-istudju bit-titlu Let Me Thrive jingħad li ntbagħtu 75 ittra lill-ġenituri naturali kienu l-koll ittri personalizzati u firmati mill-Kummissarju tat-Tfal innifisha. Fiha ntqal x'kien lan r-riċerka u stiednet lill-ġenituri jaqsmu l-opinjonijiet u l-ħsibijiet tagħhom. Kienu biss 7 l-ġenituri li wieġbu lura u wara li tfasslu numru tal-laqat 5 biss marru jiltaqgħu mar-riċerkaturi. Minkejja dan il-ħtiġijiet tal-familji naturali tat-tfal xorta waħda sabu posthom fl-istudju. Professjonisti qalu li dawn mhux jirċievu biżżejjed għajnuna u m'hemm xejn jassigura li dawn il-ġenituri jużaw is-servizz ta' ħaddiema mill-qasam soċjali biex jevitaw u jsolvu l-problemi li waslu biex jitfal jitpoġġew f'kura. Skont il-professjonisti l-ġenituri jistgħu jirrifjutaw din l-għajnuna. Mill-ftit esperjenzi li kienu mistħarġa jirriżulta li hemm ukoll ċirku vizzjuż. Fosthom hemm storja ta' ta' 17-il sena li wkoll kienet fil-kura u spiċċat bolieda l-bot minnha. Qalet li llum kważi tista' tinsa li tkun nura molieda bħal familja normali. L-ewwel għax kienet għadha fil-faqar u mingħajr impjieg u t-tieni għax it-tfal kienu ilhom fil-foster care u saru ostili lejha. Ir-realtà turi li għalkemm il-fostering huwa importanti u ta' min jirrakkomandah mhux dejjem ikun faċli. Kif jiġdu l-esperjenzi ta' tfal li analiżi tagħhom se ssir fil-gazzetta Kulħadd ta' għada.